Nies jixtru min bil-basktijiet, min jikkonfondi x'se jixtri u min jaf x'irid jixtri f'dan iż-żmien tal-festi. Tmiem din il-ġimgħa mistenni jara influss qawwi ta' familji Maltin jidħlu l-belt biex fi spirtu ħieni tal-miliet jiddevertu u jkunu parti minn attività ma taqta' xejn fil-kapitali ta' pajjiżna. Bosta ħwienet u ċentri kummerċjali oħra qed jistennew li matul il-ġurnata tal-Ħadd it-toroq ewlenin fil-belt jimtlew bl-attività kummerċjali. Fil-fatt tal-ħwienet tal-belt jinsabu ħerqana hekk kif qed iħejju jistennew influss qawwi ta' nies propju fil-Ħadd ta' qabel il-miliet. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Micallef spjega kif dawn iż-żminijiet il-kapitali se tkun belt iżjed vibranti u ħajja milli hi diġà. Bil-attivitajiet li se jkomplu jiżdiedu b'mod speċjali għada, b'Korijiet, Banet, it-tnejn ukoll fi Pjazza Repubblika, Pjazza Reġina, Pjazza La Valletta u pjazzi oħrajn li mbagħad bil-mod ukoll iwasslu għal folol kbar biex jiċċelebraw tmiem l-aħħar tas-sena New Year's Eve celebrations fi Pjazza San George. Pożittiv ħafna li dan huma ġranet eċitanti ħafna għall-belt kollha kemm hu b'mod speċjali għan-nies tal-ospita li jaħdmu fl-ospitalità u n-negozju b'mod ġenerali kollu kemm hu fil-Belt Valletta. Il-Belt Valletta hija sinonima mal-festi tal-miliet hekk kif bosta nies isostu li ma jistax jiġi miliet mingħajr ma jidħlu l-belt u għalhekk jieħdu pjaċir jidħlu bil-familja għal bidwal mixawlin u t-tiżjin li jfakkar it-twelid ta' Ġesu Bambin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.